Mir-riżultati tal-akkademiċi tal-O-Levels li l-istudenti rċivew ftit tal-jemilu ħareġ li madwar 70% ġabu marki pożittivi fl-aktar suġġetti bażiċi, il-Malti, l-Ingliż u l-Matematika. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat dwar dan u notat kif mis-suġġetti kollha li din is-sena kienu jammontaw għal 42 inkisbu kważi 11,000 ċertifikat. Min barra suġġetti bażiċi l-aqwa marki nkisbu fil-lingwi barranin, fis-suġġett ta' xjenza fiżika, fil-letteratura Ingliża, fil-bioloġija, fil-kimika u l-istudji ambjentali. Din is-sena l-eżamijiet ta' ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja raw żieda fl-ammont ta' studenti li reġistraw għalihom. Fil-fatt din is-sena kien hemm 130 student iżjed mis-sena l-oħra li jagħmlu dawn l-eżamijiet bla ħlas. Għall-eżamijiet tal-matrikola mbagħad għal-livell avvanzat u dak intermedjarju kien hemm aktar minn 4,000 applikazzjoni, bil-maġġoranza fil-Malti, il-Marketing, il-Pure Maths, l-Ingliż u l-Bioloġija. Minn dawn kważi 60% għaddew. L-aħjar riżultati fil-livell avvanzat inkisbu fis-suġġetti tal-Bioloġija, tal-Malti u tal-Marketing, waqt li fil-livell tal-intermedjarju l-aħjar marki kienu fis-suġġetti tas-Systems of Knowledge u l-Ingliż. Il-Gazzetta Kulħadd fakret ukoll li għad-9 sena konsekuttiva se jerġgħu jsiru l-klassijiet ta' reviżjoni bla ħlas għall-istudenti li se jagħmlu resits f'Settembru li ġej. Il-klassijiet ta' reviżjoni din is-sena jibdew mit-tnejn li ġej sas-Sibt 27 ta' Awwissu. Dawn il-klassijiet li ġew introdotti minn Gvern Laburista fl-2014 sa issa għenu aktar minn 5,000 student. F'dawn il-klassijiet tingħata attenzjoni individwali lill-istudenti u din is-sena se jkun hemm 80 għalliem u għalliema ikkwalifikati biex jagħtuhom għajnuna professjonali.